8 persuni oħra fiequ mill-coronavirus hekk kif għal-jum ieħor il-każi attivi komplew jonqsu. Fil-fatt dawk li fiequ issa telgħu għal 562 u l-każi attivi f'din 13 il-ġimgħa ta' emerġenza medika huma 51. Fl-aħħar 24 siegħa kellna żewġ każi ġodda li riżultaw pożittivi. Dawn huma qraba ta' persuna mill-Pakistan li kien diġà stab pożittiv u wasal lura Malta permezz ta' titjira ta' ripatrijazzjoni fis-27 ta' Mejju. Iż-żewġ każi ġodda huma mara ta' 32 sena u tifla ta' sena u xarejn. Waqt il-bulettin mediku, il-professur Charmaine Gawxi tkellmet dwar il-fażi li jmiss illi se tidħol fis-seħħ nhar il-ġimgħa u allura l-ftuħ tal-ħwienet kollha u l-attività kummerċjali. L-ammont massimu ta' persuni huwa ta' 1 person kull 4 meter squared. Dan huwa importanti għaliex dan in-numru ġie propju bħalma taraw anke mill-evidenza li għandna ta' kif jinferex propju dan il-virus. Fuq l-użu tal-maskri f'dawn il-postijiet fejn inti għandek il-bars jew inkella il-restoranti, hemmhekk m'għandux jintużaw il-masks jew mill-persuni li jkunu qegħdin hemmhekk bħala l-klijenti, però l-istaff importanti li jużaw il-visor jew inkella l-mask meta huma propju jkunu qegħdin iservu lil persuni. U allura hemm capping ta' kemm jista' jkun hemm numru ta' persuni f'post wieħed li huwa ta' 75 persons. Kull ġim għandu differenzi ta' kemm x'tip ta' servizzi jkun qed joffri, x'tip ta' equipment li għandu, u allura kull ġim kun jista' jagħmel risk assessment min-naħa tiegħu abbażi ta' dak li għandu l-equipmentu u għabbażi ta' dawn il-prinċipi li aħna wkoll qegħdin noħorġu fil-linji gwida. Dwar il-Child Care Centers li se jiftħu wkoll minn nhar il-ġimgħa, is-Superintendent tas-Saħħa qalet li dawn se jkunu qed jakkomodaw inqas tfal minn qabel. In-numri ta' tfal se jinżammu f'ammonti żgħar u l-gruppi ta' tfal u dawk li jieħdu ħsiebhom kemm jista' jkun mhux se jinbidlu. L-avviżi legali dwar dan kollu kif ukoll dwar it-tneħħija tal-miżuri li salvagwardjaw lil vulnerabbli se jkunu komunikati fil-ġranet li ġejjin. Intant, il-professur Gawxi ħabbret li ħadd ma ħareġ pożittiv għal virus wara ċelebrazzjonijiet li kienu seħħew fuq il-fosos tal-Furjana. Il-professur Gawxi qalet ukoll li kollox jiddependi fuq id-dixxilpina li din għandha tinżamm minn kulħadd, speċjalment bil-prinċipju ta' social distancing, iġene u l-użu tal-maskri. Bħalissa, ir-rata ta' trasmissjoni hija anqas minn 0.5. Dan il-bulettin mediku li għalih attendew il-ġurnalisti kien l-aħħar wieħed tax-xorta tiegħu u mhux se jibqa' jsir. L-informazzjoni li ħankun qegħdin nibdew ngħaddulkom min-naħa tiegħi bħala Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika tibda tiġi mgħoddija b'modi oħra u allura dan il-medical bulletin għalissa ma nkunux qegħdin nibqgħu nagħmluh regolarment bħalma qegħdin nagħmluh dawn l-aħħar xhur. Żgur li intom ħatibqgħu issegwu dal-miżuri biex iżommu lilkom infuskom u l-familji tagħkom b'saħħitkom. Kien Kutajar, Net News.